Ir-restorant Alustura f'Paċi fil-Ġjordna tjala u ngħata multa ta' żjed minn 2300 euro mill-Awtorità Maltija t-Turiżmu. Din l-azzjoni ttieħdet mill-Awtorità Maltija t-Turiżmu wara li kmieni fl-ewwel jum tas-sena ġie rrappurtat li nqalet ġlieda bejn 50 persuna. Ġlieda li komplet barra fejn 3 persuni ttieħdu l-isptar. L-Awtorità Maltija t-Turiżmu ħadet din l-azzjoni wara investigazzjonijiet li saru wara l-każ sabiex jitwaqqaf l-operat ta' din l-istabbiliment. Sissa għadu mhux magħruf jekk dan ir-restorant u se jingħalaq b'mod temporanju jew għal dejjem. Filmati minn dakinhar juru numru ta' karozza l-pulizija waslu fuq il-post biex minnu fih bdew jikkontrollaw is-sitwazzjoni. Minnu fih jidhru numru ta' persuni u pulizija jduru ma' karozza ta' persuna li pprova jitlaq minn fuq il-post. Persuni jidhru jagħtu bis-sieq il-karozza u persuna tinstema' tajjat iftaħ iftaħ. Jidher li anke tkissret il-ħġiġa tat-tieqa tan-naħa tal-passiġġier tal-karozza. Huwa maħsub li saħansitra ntużaw tasers sabiex tiġi kkontrollata s-sitwazzjoni.